Fil-jim li għaddew sar maruf li l-gvern ser u 12 miljon euro biex jikri l-isptar St. Philips għat s snin li ġejn blazla illi jishtriħ. Il-ġurnal Horizons staqsa li xmaħarġit sejħa l-offerti kifu kol ser jiġri mid jungbar illi jem marbu ta' madan l-isptar. U dana li skont il-ġurnal sit l-isptar li għal eks president tal-Partit Nazjonalista Frank Portelli għandu jidġru għaraħ diversi kredituri biex jitħal djun illi għandu maħħom. Mal-ġurnal The Times, Frank Portell għall il mal-gvern u validu u għalek għandu jib għaddej minn kja l-oppozizjoni ta' deputati Jeffrey Policino Orlando, Franco D'Abono u l-oppozizjoni laburista. Franco D'Abono ressaq mozzjoni għall mozzjoni dan il jieġi sospis biex kemm il-Komitat tal-Kontijiet Publiċi u anka l-Auditur Ġenerali jiskrutinawħ. L-oppozizjoni laborista u d-deputat Indipendenti Policino Orlando u kollet jaqblu li dan il-ftejm ta' 12 miljon euro li sarf ftit tjen biss l-elezzjoni ġenerali għandu jiġi skrutinat mill-parlament. Mal-ġurnal di Times Portelli għall-mibeda li Debono u Policino Orlando għandum kontra Richard Kahija Karwana et jitrasferwa fuqu għall-ġdan u għahabib għaw. B'reazzjoni għal dan Policino Orlando u għieġeb fist-arrija u għall-kommenti ta' Portelli umma redikoli u jinstemaw bħala arroganti. Policino Orlando għalli talba tijaw li l-tejm jieġi skrutinat ta' mel sensa xil-parlament bħala l-ola istituzzjoni ta' dan il-pajis għandu jieġi trattat brispet. U għalli bi prezz xafna rħas il-gvern flok jirriabili ta' sptar privat abbandonat għandu jirriabili ta' sptar tal-gvern. Policino Orlando staqsa xie studio sar għabil il-gvern aċċetta li jitħol f'dan il-ftajim u kem serċ siswa l spisa biex jieġi rejabilita dan l-isptar warra snin sħaħ maluq. id deċiżjoni ta' Frank Portelli li maħħallix l-ġurnalisti jizuru l-dan l-isptar, Policino Orlando għalli din iżzitu mbux tnaqqas id-dubji dwar kem kien jamel sens dan il ftajim Pulliċin Orlando għall dawn il-kwistjonijiet pendenti marbuta ma dan il-ftejm setaw jieġu kjerifikati nar it li kiku ħamis il-gvern fil-Kumitat tax tal-Kamra qabel mal-proposta li s-sir diskussjoni fil-Parlament.